Minna u ftit ieħor fil-programm ħajkolli miegħi mistiedna li ħolqot karattru interessanti, karattru li nammettu skoprejtu fuq YouTube imma fil-bidu ma tajtx wis kasu, però dan l-aħħar smajt xinis ommijiet jitkellmu wkoll dwar l-effett li dan it-karattru jkollu fuq it-tfal tagħhom. Però qabel ma niltaqgħu mal-mistiedna jien nisimgħu din is-silta li ħadkun qed titraqqana mal-karattru nnifsu Fonsu l-Fenek. L-annimali jgħix il-kol flimkien Lola nanna kola u miċu il-qattus ma seħibhom Fonsu il-Fenek tant gustus. Fonsu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-Fenek skola ma jfallix, Fonsu l-Fenek jilab il-ballun, imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Bravu, jħobb jaqra xi ktieb u kif ilest il-homework joħroġ jilab mal-ħbieb. Jiġri fil-kampanja sabiex jiżomm ħafif u meta jlesti jara illi l-post ħallih nadif. Fonsu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-Fenek skola ma jfallix, Fonsu l-Fenek jilab il-ballun jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Qalb il-fjuri roża u s-siġar tar-rummin, ħili għall-annimali jgħix il-kol flimkien. Lola nanna kola u miċu il-qattus ma seħibhom Fonsu il-Fenek tant gustus. Fonsu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-Fenek skola ma jfallix, Fonsu l-Fenek jilab il-ballun, imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Ma miċu Lola jaqbes u jola wara l-iskola jilabu fil-kampanja sakemm isir il-ħin. Fonsu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-Fenek skola ma jfallix, Fonsu l-Fenek jilab il-ballun, imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Fonsu l-Fenek jikol il-ħaxix, Fonsu l-Fenek skola ma jfallix, Fonsu l-Fenek jilab il-ballun, imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Imur jorqod fit-8 u fis-7 jerġa' jqum. Hey! Hemmhekk smajna dik is-silta ħelwa Fonsu l-Fenek u l-mistiedna tiegħi hija proprju il-persuna li ħolqot dan il-karattru Susan Piscopo. Susan, kif aħna? Tajjeb ħafna, grazzi. Xhur tas-sajf Malta dejjem sabiħ vera sħana, imma tieħu gost gawdi l-gżira tagħna ġveru. Ekku, jiena ċċennajt għall-fatt li Fonsu l-Fenek skoprejtu fuq YouTube. U kont qed nisma' dal-aħħar xi nies u fl-aħħar ġrane fit-tmiem il-ġimgħa li għadda rġajt mort infittex il-Fonsu l-Fenek u ħadd pjaċir nisimgħu. Meta ħloqt il-Fonsu l-Fenek? X'kien l-iskop wara? Mela dana kien proġett li beda fl-iskejjel fejn ridna noħolqu karattru li ħajħeġġeġ it-tfal biex jaslu stil ta' ħajja li ħadd ippromovi s-saħħa. U infatti kienet mod interessanti li għamilna literalment isa ballot paper bħalma kieku ħadd mur tivvota, kellna 3 karattri Fonsu l-Fenek, miċu l-qattus u Lola nanna kola, għamilnihom 3 stampi u t-tfal kellhom jivvotaw għal dak il-karattru li jixtieq li jgħallimhom jew li jgħinhom jigwidhom biex jaslu stil ta' ħajja tajjeb għas-saħħa. U infatti Fonsu l-Fenek ġab l-iktar voti. Allura ddeċidejna mela ħanużaw lilu biex ikun jisu dan il-maskot li ħajjejn it-tfal Maltin u Għawċin biex jagħmlu qasdi tajb fl-ikel, li nħeġġuhom ikunu iktar attivi, li jgawdu n-natura, jaslu stil ta' ħajja jipproteġu l-ambjent, jaslu stil ta' ħajja li ħatejn lilhom biex ikunu b'saħħithom u anke jieħdu kura tal-ambjent ta' madwarna. Jien meta nisma' is-silta isa taħlet f'moħħi wis, smajt l-oħrajn
X'taħseb li hu l-element li jagħmel Fonzu l-Fenek speċjali din is-silta partikolari? Hemm silti oħra tgħid li nista' semmija tagħna, hemm silti oħra, però jimdi l-partikolari ma nafx għalfejn li hija l-iktar waħda li ġibditni. Le veru, jiena nasib jiġri stil ta' mużika, l-melodija u hekk rid ovvjament nirringrazzja wkoll ir-raġel tiegħi li kiteb il-kliem u ħoloq u l-mużika ta' dawn il-kanzunetti. Il-melodija hija waħda li inti tkun trid tkanta magħha, infatti hija sempliċi, tanti sempliċi ġifieri kemm ġenituri, kemm għalliema u kemm ġifieri għalliema ta' tfal iżgħar qed ngħidu kindergarten, kulħadd jgħid kemm it-tfal ftit minuti jisu dil-melodija tal-muha u jkunu jridu jgħodu jisimgħu jerġgħu jisimgħu, ġifieri kif qed tgħid inti se tidħol f'moħħok u veru. U mera ma trid, ġifieri nisma' ġieli anke adulti jgħiduli bdejt nismaħħom bat, għas jindunaw li jerġgħu jkantaw magħha jiġifieri. U għamiltuha faċli fuq il-YouTube għax tellajtu l-lirika wkoll. Aħna dana dejjem niskop ta' dal-karattru Fonzu l-Fenek kull ħbib tiegħu, jiġifieri huwa li l-affarijiet kemm jista' jkun nagħmluhom aċċessibbli għal kulħadd, jiġifieri għandek il-lirika, għandek id-diski, tmur fuq YouTube jew tmur fuq il-website, jiġifieri għandna Fonzu l-Fenek .org ukoll għandu l-website jew hemm kollox hemmhekk available li nies jistgħu jisimgħu id-diski kollha li għandna u anke kif qed tgħid inti jaqraw il-kliem ukoll. Però barra diska ta' Fonzu l-Fenek qed toħorġu oħrajn tal-karattri li jduru ma' Fonzu l-Fenek. Ekku. Le, infatti kif edna fil-bidunet, ġifieri għal-volja Fonzu l-Fenek kien irrebbieħ fil-votazzjoni, però il-karattri Miċu l-Qattus u Lola Nanna Kola kienu popolari wkoll, allura ddeċidejna li xorta ndaħluhom bħala ħbieb ta' Fonzu l-Fenek kemm fil-kanzunetti infatti għandna diska li diġà ħarġet Lola Nanna Kola u diġà għandna waħda lesta nisperaw li fil-ġimgħat li ġejjin nirrekordjaw wkoll ta' Miċu l-Qattus u anke l-qudiem ikollna oħra għax għandna karattru nara ġdid li beda jissemma li hija Benna l-Baqra. U dawn kollha għandhom personalità tagħhom, kollha għandhom karattru u gosti tagħhom jekk għandek Fonzu l-Fenek. Dak jisu ġenerali ħobb il-ħajja ħanitek sana li tipprovi s-saħħa. U ġifieri huwa attiv, iħobb jiekol, iħobb isajjar, imur is-suq tal-bdiewa jixtri l-ikel għax aħna nħobbu ndaħlu anke temi pereżempju li tikol lokali, tikol staġjonali, tikol ikel frisk, li pereżempju joħorġu jilabu fil-kampanja jmorru dawra fil-rota, pereżempju Miċu l-Qattus u Fonzu l-Fenek jmorru dawra fil-birrota. Dawn kollha qegħdin jew fid-diski jew inkella wkoll ġieli ktibna xi stejjer osra għat-tfal li deru f'pubblikazzjonijiet bħas-satar, tfal missjonarji, eċetera. Jiġifieri aħna dejjem nixtiequ li dawn il-messaġġi edukattivi barra li permezz tal-kanzunetti noħorġuhom ukoll anke permezz ta' mezzi oħra bħal stejjer u anka fuq il-YouTube u anka fuq il-website anka riċetti tfal isajru ikel sempliċi. Għandna pereżempju l-ġelat ta' Fonzu għadni kif kont summer school il-ġimgħa li għaddiet u l-għalliema ma' tfal ħolqu dan il-ġelat ta' Fonzu li mbagħad servew waqt is-summer school li jkunu affarijiet magħmulin b'ingredjenti tajjeb għas-saħħa. Qabel inkompla x'għandi xi ftit kurzitajiet oħra li nixtieq niskopra. Nisimgħu silta oħra, silta ta' Lola u xek. Lola Nanna Kola. Nisimgħu fl-inglotajb li ngħidu li l-vuċija ta' Felicien Brincar. Iva, grazzi. Bil-kor tagħha, ġifieri Felicien għandha wkoll ċertu melodija baqgħet jiena Felicien nafa personalment, ġifieri. Nara li tikber kemm tikber qatt ma tikber Felicien baqgħet. Għandha ċertu personalità li tiġbdek għax għandek dik il-karattru ħelu grazzjuż u li anke tiġbed it-tfal. U infatti għandha l-kor tagħha u naħseb hija combination jiġifieri dik il-ħaġa li hi u l-kor tagħha joħolqu dawn il-kanzunetti u jagħtuhom ċerta stil. U l-vuċi tagħha hija hekk maġika tfal. Veru, prosit. Però nisimgħu din is-silta u lesti ruħek għax għandi iktar xi nsaqsik. Gaudi in natura
xola toħroġ tilab fil-ġardin taħbes minn fjura l-fjura biex dawdi n-natura u meta terġa' lura għaskun taf kif għadda l-ħin kemm tħobb inġiel istampi u tiddisinja fuq il-kartni u il-kompjuter u tfittex dwar pajjiżi bot minn hawn. Ħafna fotina tixtieq xi darba tmur dawra mad-dinja u anke lil minna bl-ajruplan jew bil-vapur u dik tseb dwar kull fejn iżżur. Lola in-nanna kola ferħana jtmur l-iskola wara jitlesti xola toħroġ tilab fil-ġardin taħbes minn fjura l-fjura biex tgawdi n-natura u meta terġa' lura għaskun taf kif għadda l-ħin għaskun taf kif għadda l-ħin għaskun taf kif għadda l-ħin. La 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 oh. Emmek smajna is-silta Lola nanna kola. Sużen, ftit ilu għat li di pratikalment il-proġett qiegħda taħdmu mar-raġel tiegħek. Il-karattru ħloqtu inti, jew ħolquh it-tfal, imma tajtu l-ħajja intu qed kompli tkabru dal-proġett u r-raġel ma jkielu xek jagħmel il-lirika u jagħmel il-mużika. Kif taħdmu flimkien xarra volja, kopja miż-żewġa, imma tridu tifmu xulxin ukoll. X'inhi l-combination ta' bejnietkom biex twaslu l-mużika mal-karattru, dak li għandek f'moħħok, dak li għandu f'moħħu? Le vera, jami mistoqsija valida ħafna, ma nasib tant aħna jiena nkam ħabba xogħol tiegħi, jiena ġifieri xogħol tiegħi full time huwa li nagħlem lil dawk li ħajkunu għalliema fl-iskejjel li ħajjamu dwar li kellu s-saħħa jekk hux għalliema tal-home economics, jekk hux għalliema li ħajjamu fl-iskejjel primari. Allura li nasib il-ħajja tiegħi meta nitkellem fuq ix-xogħol tiegħi u anke kif forsi ngħixu maħna flimkien bħala koppja qisu di l-ħaġa ta' ikel tajjeb għas-saħħa, kura tal-ambjent, tipprovu tagħmel affarijiet konsum sostenibbli, qisu parti mill-ħajja tagħna. Allura ma tantx diffiċli għal Michael li meta jiena ngħid nixtieq li ndaħħal ċerti aspetti jifhem mal-ewwel jiena x'nixtieq indaħħal bħala temi. U nieħu gost ħafna ġifieri bl-umilta kollu ngħid li għandu talent sabiħ ħafna ġifieri mnallandi lilu għax naħseb il-kliem li joħloq u anke il-melodiji u hija xi ħaġa li ġibdet il-ħafna tfal u anka l-ġenituri l-għallima. Nixtieq nirringrazzja wkoll minn hawnhekk lill-EOs tal-Malti li aħna infatti il-kliem qabel ma noħolqu kanzunti nurruhomlhom naraw li huma adattati tfal miktubin sew, eċetera. U allura hija xi ħaġa sabiħa li kollha anke din kollaborazzjoni mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni biex naraw li dak kollu li aħna nwasslu lit-tfal tagħna Maltin u Għawċin ikun ta' kwalità u kif għandu jkun għaddatata l-età tagħhom, mhux veru. Ekku. Issa jiena qudiemi għandi wkoll il-ktieb ta' Fonsu Fenek. U l-ewwel wieħed qed nara għandu tema partikolari ikel u xorb. Ekku. U dan il-ktieb iktar minn kollox huwa biex iżomm it-tfal okkupati ipinġu, ġifieri qed ngħinuhom jiżviluppaw ukoll il-fatt li qed ipinġu qed jużaw l-immaġinazzjoni tagħhom, jużaw il-kuluri, jużaw l-abilità tagħhom x'tejjeb li ngħidu li meta t-tfal għandhom drawing book qed jimxu mal-lines, qed jimxu dik hija abilità, dik hija xi ħaġa li tgħinhom jimmaturaw fis-sensi tagħhom mhux hekk. Proset ħafna le infatti huwa coloring book huwa ġifieri qabeġ ma' Fonsu l-Fenek ġifi ħajitalmu l-alfabet bil-Malti, però anka għandhom l-istampi li ħajatu l-kulur u t-tema f'dan il-kas hija ikel u xorb u kif dejjem ġifieri anka tkellimna qabel ikel u xorb, però huwa ikel u xorb li huwa tajjeb għas-saħħa. Allura u anke xtaqna wkoll ħafna l-liema jgħiduna kemm jisumawx affarijiet bil-Malti u bil-kuntest Malti. Allura anke pereżempju
klim li għazilna f'dan il-ktib għandek affarijiet bħal stuffat, naspli, irkotta, ħalli anka aħna galletti insostnu u aħna natu ħanejtek valur lill-ikel Malti ukoll. Ottijiet, per eżempju, ħafna nies forsi ottijiet minn meta kienu tfal żgħar kienu jħobbu jixtru l-ottijiet u jbilluhom fit-tew il-kafe, hija xi ħaġa hija ħanejt xi ħaġa tat-te tradizzjonali li ma nixtiequx li t-tfal tagħna jinsew u ma jibqgħux jaraw. Allura aħna permezz tal-ktieb kif inti barra li jitalmu l-alfabet, jitalmu kliem dwar l-alfabet minadu li l-alfabet bil-Malti hawnhekk. Iva, le bil-Malti. Fejn tidħol il-G, il-Ġ, l-Ajn, l-Akka, ġifieri hawnhekk qed nara kelma ġobon, ġeb it-tikka, ġifieri dak il-galletti, għandek il-laġin qed nużaw l-Ajn, għandek il-kelma M, nużaw l-Akka, ġifieri. Le aħna ġifieri dak hu l-iskop kif qed ngħidlek xtaqna noħorġu affarijiet bil-Malti, bil-lingwa Maltija li kif qed ngħidu hawn nuqqas ta' materjal speċjalment tal-għallimu għal-ġenituri, ma dan il-ktejjeb bħalissa ħafna ġenituri qed jgħidulna aħna tajjeb għax idea sabiħa fix-xhur fil-ġimgħat tas-sajf ġieli tfal ġenituri bdejdu kif ħanokkuphom it-tfal u veru. U jkollhom xi ħaġa bħal din ktib ta' tpenġija kif qed inti anke jgħinhom biex isaħħu dok l-abilitajiet anke kif iżommu lapis, kif iżommu ħalli jkunu jidraw jitalmu jimxu mal-linja. Però qed xi ħaġa sabiħa jiena rajt xi tfal li bdew ipenġu dan u l-immaġinazzjoni ta' tfal jiena timmeraviljani. Per eżempju, rajt tpenġija tal-aġin, l-aġin kien minn kull lewn. Ġifieri mhux dik it-tfal hekk sabiħ li nħalluhom ikunu kreattiv, il-fantasija tagħhom inħalluhom bħal speċi għadhom tfal żgħar ħejja nħalluhom mhux ngħidhom le l-aġin suppost ikun isfar. Ħallihom jagħmlu li jridu, ħallihom jimmaġinaw, veru. Ekku, dik hija s-sabiħ tagħna, però jien qed nara fuq il-qoxra ta' dal-drawing book, tal-ktib, ktib numru 1. Il-titlu hawnhekk it-tema hija ikel u xorb, imma dan ifisser li ġejjin iktar kotba l qudiem. Iva, le, aħna infatti ġana t-tieni wieħed ħanejtek kważi lest. It-tieni wieħed jkollu tema l-kċina, ġivan tixtaqsam naqra ma jkellu xorb, imma x'affarijiet li jiġu fil-kċina, affarijiet li jkun hemm fil-kċina, però l-qudiem kellha rid noħorġu kod boħra wkoll b'temi differenti u jista' jkun li nkomplu bit-tema ta' ABC jew anke però diġà għalliema jiena nieħu gost nitkellem mal-għalliema għax nisma' xi jkunu jridu. U anke għallulna pereżempju xi kodba dwar in-numri jew inkella nkomplu nibnu fuq anke tema ta' ikel u xorb, però bi frażi ħalli jkunu iktar adattati ma tal-tfal naqri kbar. Jiġifieri inti tista' jew tiftaħ is-suġġetti jew inkella tibni tagħtih naqra livell iktar għoli biex tilħaq tfadna iktar kbar li jkunu żviluppawna iktar fl-abilità tagħhom. Susan, ħanisimgħu silt oħra mbagħad inkomplu nitkellmu, però qabel xejn. Forsi għal min qed jismana u sadattant rid jidħol iktar fil-karattru tal-Fond Sulfenek. Fejn irid jidħol għal aktar informazzjoni? Mela, Fond Sulfenek għandu kif konna qed nitkellmu qabel ma bdejna l-programm preżenza qawwija fuq l-internet fis-sens li għandu website, jiġifieri fondsulfenek.org. Fuq il-website hemm il-kanzunetti, hemm stejjer, hemm riċetti li jistgħu jagħmlu tfal anke sa fil-ġimgħat tas-sajf, affarijiet sempliċi jistgħu jagħmlu waħedhom anke ma' xi ħadd adult. Hemm diversi jiġifieri materjal li jista' jintuża. Barra minn hekk għandu wkoll mela qiegħed fuq YouTube ukoll, jiġifieri hemm ħafna minn dawn il-videos tal-kanzunetti. Nixtieq ngħid ukoll li l-videos barra li hemm id-diski hemm videos magħhom, jiġifieri t-tfal għalhekk ukoll jieħdu kost dakinhar irċevejna video minn xi ħadd mill-Ingilterra, Maltin li jgħixu l-Ingilterra, bagħtitilna video tal-tarbija tagħha qed tara il-video tal-kanzunetta Fond Sulfenek fuq it-television u baqgħet iċċessata tit-tifla ma fl-istess ħin tisfen ma' din kanzunetta. Ġifieri hemm ħafna affarijiet li l-ġenituri u l-għalliema jistgħu jużaw. Għandna wkoll mela semmejna l-website għandna YouTube Fond Sulfenek għandu wkoll il-Gmail tiegħu fondsulfenek@gmail.com u jista' it-tfal ġenituri minn irid jista' jikteb ukoll Fond Sulfenek ġieli jkolli tfal li jkunu kapaċi jikdbu xi ħaġa żgħira jikdbu lil Fonsu nisperaw mhux qed jisimgħuni tfal bħalissa. Fonsu jweġġibhom li ovvjament Fonsu l-adulti jifmuni, imma Fonsu jweġġibhom li tfal b'lingwaġġ adattata tfal u jħeġġiġhom biex anke jikomplu jieklu kemm tajjeb għas-saħħa jmorru jom u jkunu attivi, jaqraw, jiġifieri Fonsu jwieġeb li tfal. Jekk it-tfal jikdbu l-Fonsu, Fonsu ħajweġġibhom. Mela ħanisimgħu s-silta li jmiss frottu ħaxix. Ekku.
tajp li it-tfal idaħlu għaf moħħom din. Iva, Il-frott vera. forsi dak li jkun jħu pjaċir li ma forsi il-ħaxix meta kont żej ma kontx inħobbu l-ħaxix, imma forsi kun kelli l-fonzu l-fenek Fenek. kont forsi nitgħallem napprezza aktar il-ħaxix. Nisimgħu din is-silta, mbagħad nerġgħu nkomplu nitkellmu Sużan. حشيش وفرات حشيش وفرات نركض كل يوم مش تحت الكون فرات وحشيش فرات وحشيش ليالي الجيل مرة غرام والويل البنانة سفرة وطوالية انت دمى حمرا زنبولية حمرا حسنة أورانج سودانية فرط وحشيش ريكون عينين عالية حاب حاب فسكة بالقشطة بالنصية توتة سمدة تيراسة حمرانية جبتوا فيها تبرايا مالتية فرط وحشيش الكل غايبين عليا ليلة نعيدو فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش حشيش وفرط حشيش وفرط نركض كل يوم مش تحت الكون فرط وحشيش فرط وحشيش ليالي الجيل مرة غرام والويل راونا حمرا وبيكة حضرانية جيرة فيولا وبصلة بيضانية الاسبناتشي يا فرسكا يومولية فرط وحشيش الكل غايبين عليا حمرا وحمرا بنتي أكيد كلية اللنجاسة بالقشطة الصفرانية الرنجة بالمرق بالممية فرط وحشيش الكل طيبين عليا ليلة نعيدو فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش ليلة نعيدو فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش فيفا الفرط فيفا الحشيش فيفا الفرط وفيفا الحشيش Emmek niskuża ruħi, titlu tas-silta hija ħaxix u frott, ġifri natlek frott u ħaxix, ma forsi għax Ma jinfut- fil-mentalità tiegħi ngħid frott u ħaxix. Infatti, le, interessant li tissemija dik di anka bl-Inglis, fruits and vegetables, kuħat jgħid, pero interessanti li minn laqda dinja ta' saħħa jippruvaw ibidlu għadik. Għax nenfasizzaw il-frott, u infatti kif kont tgħid inti, għandna bżonn li nenfasizzaw iktar il-ħaxix. Għax forsi hemmhekk it-tfal ġieli jibatu nara, però bdi l-kanzunetta ta' Fonsu l-fenek tiskanta kelli feedback, għax f'di l-kanzunetta jissemmaw ħafna ħaxix u frott differenti. U it-tfal bdew anka jaraw, ġifri permezz anka tal-video tal-istess diska, jaraw ħaxix differenti. U jisaqsu l-ġenituri biex bħal speċi jarawhom iduquhom. U jiena nasib xi ħaġa hawnhekk forsi jisimgħuni ġenituri u nanniet, xi kultant m'għandniex nassumu li awtomatikament ċerta ħaxix it-tfal mhux se jikluh. Ġieli jew x'aħna forsi jisna xi ħaġa ma ningustawiex, nassumu li t-tfal ukoll hux veru. Ekku. U ma nafruhomx ħanitek ta' spiss. U importanti li t-tfal nafruhom ċerta ikel ta' spiss għax bil-mod sakemm jidrawh, però ma rridux naqtaw qalbna. U bdil kanzunetta ħaxix u frott jaraw il-kuluri tfal, jaraw dal-kuluri attrajenti fuq il-video, forsi nħajruhom ukoll li japprezzaw jibdew iduqu ħaxix differenti. Sużan, Fonsu l-fenek, il-sultita din fuq
fuq l-internet, però forse dak li jkun jgħid nixtieq għandi koppja ta' siltiet fuq CD li meta mmorru x'imkien fejn m'hemmx internet jew xi post ieħor nistgħu ninġorru din is-CD l huma il-portable CDs, hemm il-ħsieb li toħorġu CD tagħha. Iva, infatti hemm il-ħsieb għax tant talbuna nies kif qed tgħid inti għal din is-CD, ġifieri aħna bħalissa għandna diski li ġaħedin fuq YouTube, ġifri għandek Fond Sulfenek, ħaxix u frott u l-ola nanna kola. Incidentalment, l-volja aħna ġifiri nipromovu mens il-lingwa Maltija, talbuna anka diska Fond Sulfenek bl-Inglis. Fil-fat kont ħana sal-għalija, xanal u Mela sanal u bija, mela nsemmu ma dik id-diska l-esta u kol bl-Inglis, Fond Su Rabbit, għadda literalment ġifiri minna xejn li talajnija fuq YouTube, nasib xie 15 ilu. Pero għanna kif semmejt l-ewel għanna Miċu l-qattus diska tiegħu lesta biex nirekordjawa u anka benna l-baqra. Ġifieri nisperaw li għal-ħabta tal-ħarifa noħorġu CD b'dawn id-diversi diski differenti u l-ġenituri l-għalliema tkun faċli għalihom mbagħad li jdoqquhom fil-kumdità tagħhom. Susan, biex anke nibdew nikkonkludu, tfakkar is-semmejja tagħna min fejn jistgħu jiksbu iktar tarif dwar Fond Sulfenek, il-sit, l-indirizz email u anki YouTube u Facebook, kollox fidejk. Mela, għandek mela l-website fondsulfenek.org, www.fondsulfenek.org, insomma, ħanejdlek kif titfa' Fond Sulfenek u jitla jiġifieri, so li dik hija interessanti. Huwa isem uniku. U isem uniku mid-dera. Mbagħad għandek fondsulfenek@gmail.com. Ġifieri meta ngħidu Fond Sulfenek kelma sħiħa m'hemmx is-sink jew hekk just Fond Sulfenek kelma sħiħa @gmail.com u għandek imbagħad anke fuq YouTube l-istess ħaġa, ġifieri għandek YouTube/Fond Sulfenek, imma kif l-istess ħaġa tmur fuq YouTube tikteb Fond Sulfenek ħajitilgħu il-videos ta' Fond Sulfenek hemmhekk. Rigward il-ktieb li semmejna dak jinxtera minn diversi stationaries madwar Malta u Għawdex jew inkella jekk għax raġuni ma tistgħux issibuh kemm tiktbu email l-istess fondsulfenek@gmail.com u naraw kif inwaslulkom anke d-dar tagħkom jekk hemm bżonn. Susan, Fonsu Rabbit. Fonsu Rabbit. Fatt li tlaqtu mill-lingwa Maltija, mortu qed tippruvaw timmiraw biex toqtul xi ħadd ieħor. Ħanitek, li ġara kienet interessanti di l-istorja kif bdiet. Dana kellna mela Fond Sulfenek kellna din id-diska li bdew jisimgħuha anke nies barranin li jgħixu Malta. U huma jkunu jifmu naqra żgħira bil-Malti, jkunu bdew jitalmu. Però qalu tfal kif qed inti jara, it-tfal tagħna jħobbu ħafna din diska xi jħobbu l-melodija, però mhux qed jifmu l-kliem. U qalu tista' tagħmlilna verżjoni wkoll bl-Ingliż. U l-ewwel kemm konna ħanamlu just ħanejtek li tagħmel taqleb il-kliem jiġifieri just il-lyrics tagħtihom eċetera. Però r-raġel tiegħi nerġa' nirringrazzjah minn hawnhekk lil Michael dana ma jafx jaqfem. U ddeċieda li anzi ġifieri jagħmel translation, ġifieri traduzzjoni, jista' jkun kemm se jkun baqa' fedeli lejn il-kliem oriġinali u ħarġet allura diska wkoll bl-Ingliż li ġiet kantata wkoll mill-Filisjan u l-kor tagħha jiġifieri anzi l-kor ta' Filisjan nistgħu ngħidu mal-protagonisti hawnhekk Fonsu Rabbit. Susan, kien ta' pjaċir illum il-tqajt miegħek, għattajna nofsi hawnhekk diġà fil-kumpanija. Grazzi ħafna tal-istedina tiegħek ukoll. Kien ta' pjaċir għalija kelli kurzitajiet fuq Fond Sulfenek kif għatlek diġà qabel anki ammettejt hawnhekk bas-semmija tagħna wkoll huwa karattru interessanti nispera. Ħankompli nsegwih, ma minix tifel żgħir. Grazzi. Biss l-40 sena ma ħanibqa' nkompli nsegwi l-Fond Sulfenek ma nafx għalfejn ħadd grazzja miegħu. Pero ħankun qed intemmu din l-intervista propju billi nisimgħu issa l-verżjoni bl-Ingliż. Nħeġġeġ is-semmija tagħna li jekk għandhom tfal għandhom jintroduċu lil uliedhom propju ma' dan il-karattru. Itlu fis-sit fondsulfenek.org, Fond Sulfenek hija kelma waħda, ġifieri jekk tfittxu anke fil-Google Fond Sulfenek, mal-ewwel tkunu tistgħu issibu l-informazzjoni kollha anke fuq il-paġna Facebook, hemmhekk issibu il-Fond Sulfenek ukoll jistennikom. Susan, grazzi ħafna tal-li kont maħna, nispera li forsi l-qoddim nerġaw niltaqgħu fl-imkien. Bil-qalb kollha. U qabel inkomplu wkoll bil-programm ħankomplu nisimgħu aktar Fond Sulfenek din id-darba il-verżjoni bl-Ingliż tad-diska Fonsu Rabbit. In a magic meadow beneath the mango tree, creatures live together, happy as can be. Little Lola, ladybird, and Michu pussycat
is left behind. Onto Rabbit, says vegetables are cool. Onto Rabbit, he never misses school. Onto Rabbit, he wants to win the cup. By 8 o'clock he's sleeping and at 7 he wakes up. In a magic meadow, beneath the mango tree, creatures live together, happy as can be. Little Lola ladybird and Michi pussycat, with their best friend Fonzu, exploring this and that. Onto Rabbit, says vegetables are cool. Onto Rabbit, he never misses school. Onto Rabbit, he wants to win the cup. By 8 o'clock he's sleeping and at 7 he wakes up. With Mitch and Lola, eating granola. Never drink cola, so that their teeth shine brightly whenever they say cheese. Onto Rabbit, says vegetables are cool. Onto Rabbit, he never misses school. Onto Rabbit, he wants to win the cup.